F'operazzjoni li għamlet il-ħadd filgħodu, il-Pulizija ġabret 27 immigrant minn Razzett fil-Marsa Hamrun Bypass wara li rriżulta li kienu qed jgħixu f'Malta mingħajr id-dokumenti meħtieġa. One News jinsab informat li fir-Razzett kienu joqogħdu madwar 40 immigrant. Is-sejba saret wara li l-ħadd filgħodu, il-Pulizija kienet qed tagħmel ronda fil-marsa li ssir ta' kuljum għal persuni li jkunu qed jitlajjaw fit-toroq. Waqt din ir-ronda, il-Pulizija talbet xi dokumenti lil persuna partikolari u dan irrifjuta. Huwa mexxihom għar-Razzett fejn instabu 20 ta' immigranti. Fir-Razzett instabu wkoll numru ta' saqqijiet u ħwejjeġ minn xurin. F'dawn l-aħħar xhur sejbiet siemel li saru f'Razzett f'Ħalqormi u f'Dar fil-Ħamrun. Waqt l-operazzjoni tal-ħadd filgħodu, l-immigranti ttieħdu lejn il-kwartieri ġenerali tal-Pulizija fil-Furjana għal iżjed stħarriġ. Il-Pulizija kkonfiskat il-mobiles u l-affarijiet li kellhom fuqhom l-immigranti. Sorsi li tkellmu ma' One News qalu li l-immigranti kellhom passaport Taljan jew dokument temporanju tal-ivvjaġġar magħruf bħala soġġorno maħruġ mill-awtoritajiet Taljani b'dan tal-aħħar kien skadut. Dan ifisser li m'għandhomx il-permessi meħtieġa sabiex joqogħdu u jaħdmu f'Malta. Mhux qed ikun esklus ukoll li dawn l-immigranti jintbagħtu l barra minn xtutna. Il-Pulizija tkellmet ukoll ma' sit ir-Razzett li kien preżenti. Sorsi fuq il-post qalu ma' One News li huwa kien jieħu xi forma ta' kirja mingħand dawn l-immigranti. L-operazzjoni tal-ħadd filgħodu saret mill-Pulizija tat-Taqsima tal-Immigrazzjoni bl-għajnuna tal-membri tar-Rapid Intervention Unit u l-Pulizija tad-Distrett tal-Ħamrun. L-investigazzjoni tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.